tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla, u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kull. Is-subsuffraġġju ta' Lorenz Tanti u Nazzareno Gatt. L-lum il-Knisja qed tagħmel solenità ta' San Ġwan Battista li quddiem il-preżenza ta' Ġesu li kien għadu fil-ġuf ta' Marija tqaddes sab id-dusija tiegħu. Jew aħna wkoll nitolbu lejn Ġesu li aħna wkoll quddiem il-preżenza tiegħu Ewkaristika fejn niltaqgħu hawnhekk bħala komunità. Ikun mument ukoll fejn aħna nfittxu dejjem aktar it-tiġdid ta' d-dusija tagħna. Dan huwa l-iskop tal-ħajja tagħna, id-dusija tagħna. Għalhekk jew nagħmlu għat-tandima tan-nuqqasijiet tagħna, mod partikolari ta' kemm drabi il-Mulej Ġesu jagħtina okkażjonijiet ta' qdusija u forsi ħallejnihom jaħarbu minnha. Llum ukoll għandna magħna dawn is-saċerdoti, Fader Dominic li qed ifakkar illum 15-il sena mill-ordinazzjoni tiegħu, għandna l-Kappillan Edward Xwireb u Fader Alex Kawki u Fader Michael Attart li huwa l-Patri qegħdin ifakru 25 sena mill-ordinazzjoni tagħhom. Kemm huwa mument sabiħ. Nanku ukoll nirringrazzjaw l-Alla għad-don tas-saċerdozju. Llum ukoll anke ir-rettur tas-Santwarju Fader Jerry llum għandu ukoll il-birthday. Allura anke ukoll mal-intenzjonijiet tagħna npoġġu wkoll anke dawn l-intenzjonijiet kollha quddiem Ġesu biex dejjem aktar jitfa' l-barka fuq dawn ħutna. Narfu ħtijietna biex aktar nkunu degni għal dawn il-mistieri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti jien għad nibt ħafna bis-sieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirijieti, tija tiegħi, bl-ikba tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha, lilkom ħuti titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet, u paċi fl-art fl-bnedmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, nberkuk, naduraw, natuġieh. Roddu lek ħajra l-glorja l-kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla mistier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla mill-mistier. Int li tneħħi d-nibiet tad-dinja ħinna għalina. Int li tneħħi d-nibiet tad-dinja qattar tagħna. Il-qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħinna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, il-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int għajjint li San Ġwan Battista biex li Kristu l-Mulej l-estilu poplu imħejji sewwa. Għatina grazzja li nġarbu l-kreħ tas-sema u mexxi l-femmijiet tal-qaddejja kollha tiegħek fit-triq tas-salvazzjoni u slim. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fisaltna flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Isimgħuni, żejjer, għatu widejn poplu mbeda. Il-Mulej mill-ġuf sejjaħli miħdan ommi u ftakart ismi. Għamil li fom l-msemna taħt id-del ta' jidu ħbini. Għamil minni fleġġa maħtura fil-barzakka tiegħu ħbini u qalli Iżraelin il-qaddej tiegħek bik jiena nkun infaħħar u jiena qed għal xejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt ħratti. Imma l-ġustizzja tiegħi fil-Mulej u l-ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. U issa tkellem il-Mulej li minn ħdan ommi għamilna qaddej tiegħu biex għandu rreġġa' lura il-Ġakob u biex Iżrael jingħad miegħu mill-ġdid. Għax jien kont infaħħar f'għajnejn il-Mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli
tkunx ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem biss it-tribut ta' Ġakob u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawla ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sat-truf tal-għad tindrem. Il-kelma tal-mulej sam responsorjali ngħidu irrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Irrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Mulej inta għardinni tarrafni. Intaf meta noqgħod u meta nqum. Intaraf mill-bogħod is-sibijieti. Inti taraf il-mixi waqfin tiegħi u triqati kollha inti tafhom sewwa flimkien. Irrodlok ħajr għax għal tal-għaġeb għamiltni. Insawwart il-ġewwieni tiegħi u fiġġu fommi inti ħsidni. Irrodlok ħajr tal-għaġeb għamiltni. Tal-għaġeb huma l-emejjer tiegħek flimkien. Irrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Li ruħi inti talla tajjeb, ma kienx moħbi għadmi minnek, meta kont qiegħed insir fis-satra u nisġed il-qara tal-art flimkien. Tieni lezzjoni, qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawla qal Alla li missirijietna qiegħed il-David bħala sultan tagħhom li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt il-David bin Ġesse, raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien, u min nislu lill-Alla skont il-weda tiegħu ġib għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġja tiegħu Ġwanni deri xandar magħmudija tandima lill-poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jien m'iniex dak li intom taħsbu li jien, dan ġej warajja, u jien anqas jistħoq li inħoll il-qorq ta' riġlejh. Ħuti u li tin-nisel ta' Abraham, u intom li tibżgħu minn Alla, lilna ġiet mibgħuta l-bxara ta' din is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Tfajjel tissejjaħ profeta Toroli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Alleluja, Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Elizabetta għal-ila iż-żmien li teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħnina kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċirkonċiżjoni lit-tifel, rridu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu u qalet: Le, imma Ġwanni jkun ismu. Qalula: Ma hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lil missieru x'rid isemmih. U hu talabhom xi ħaġa fuq ix jikteb u kiteb hekk: Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija nfetaħlu fommu, il-sienu nħall u beda jitkellem u jfaħħar l-Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża u bdew ixerdu dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-Ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid: Mela x'għad ikun dan it-tifel? U tassew il-mulej kienet miegħu. It-tifel kiber u ssaħħaħ f'ruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Tagħlim tal-Evanġelju. Futi di l-festa tal-lum turina
kemm Alla iħobb il-bniedem, kemm verament Alla ipprepara il-miġġa tiegħu fid-dinja permezz ta' diversi profeti, ta' personaġġi kbar, imma wkoll anke fil-qrib permezz ta' Ġwann il-Battista li aħna nsejħulu il-Musbieħ li ħabbar id-dawl tad-dinja għalax Kristu għad-dawl tad-dinja. U għalhekk hawnhekk il-kelma tal-Alla wkoll anke turina llum kemm għandna hekk personaġġ importanti fil-ħajja tal-liturġija tal-Knisja, fil-ħajja tas-salvazzjoni. Ġwanni li kien imqaddis ukoll issa minn ġu fommu biex ikun ix-xandar, ikun il-kelma li x-xandar biex tħabbar il-miġġa tal-kelma ta' Alla li huwa Kristu. U għalhekk f'dan l-erbat qegħdin aħna nimmeditaw xi punti, xi kelmiet mit-talba qaddisa taslima fejn illum ħan nirriflettu fuq dak il-mument li Marija marta Elisabetta u qaltilha imbirka int fost in-nisa. Imbirka int fost in-nisa. U dan il-kliem Elisabetta ma qalitux hekk mir-rajja minn moħħha, imma li xkiet imnebħa mill-Ispirtu Santu. Mela hija wkoll saret ukoll anke isa profetessa li qed tħabbar xemm moħbi fil-ġuf ta' Marija. Kif selmitilha imbirka int fost in-nisa jfisser li qed tirrikonoxxi dak li hemm fil-ġuf ta' Marija. Imbirka bi Kristu ġewwa fija. U għalhekk hawnhekk għandna żewġ personaġġi li qegħdin ibirku lil xulxin għaliex Elisabetta qed tgħidilha imbirka. U l-Madonna birka taqazzet lil Ġwanni fil-ġuf ta' Elisabetta. Kemm hu sabiħ dan id-dialogu li kien hemm bejn dawn iż-żewġ nisa li fil-fatt qegħdin ukoll anke huma stess jilqgħu l-ħajja ġewwa fihom. Qegħdin ukoll jilqgħu l-ħajja li tħabbar il-ħajja lid-dinja, is-salvazzjoni. Għaliex Ġwanni kien li jkun l-aktar profeta qrib lill-miġġa ta' Kristu u juri lil Kristu bħala salvazzjoni u għandna lil Kristu mill-banda l-oħra li huwa l-preżenza ta' Alla fid-dinja, li huwa s-salvazzjoni ta' Alla fid-dinja tagħna. U għalhekk it-tnejn qed jitkellmu taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu, kemm Elisabetta u kemm Marija. U dan id-dialogu huwa dialogu verament anke ta' qdusija. Iqassru li xulxin. Ma ntilfux fuq diskors hekk bla sens ta' ġrajiet li jgħaddu jew li iltaqgħu magħhom, imma jitkellmu fuq il-qdusija, fuq il-preżenza ta' Alla, fuq l-Ispirtu Santu li qed inebbaħhom biex iħabbru lil xulxin il-ferħ u l-barka, il-barka lil xulxin. U naraw li anke wkoll fl-Iskrittura mqassa s-sens anke ta' barka kien dejjem għandu importanza kbira. Fil-fatt naraw anke wkoll anke fil-mentalità l-udija. Il-missier kien ibirek il-membri tal-familja għax il-missier kien qed jirrappreżenta il-preżenza ta' Alla b'dik il-familja. U allura il-barka tal-missier kienet huwa importanti. U fil-fatt anke naraw li aħna wkoll anke fi żmienna għadna naraw ukoll li it-tfal jitolbu il-barka ġenituri tagħhom. Għax il-ġenituri huma wkoll anke preżenza ta' Alla fil-familja, kemm hija ħaġa sabiħa li din id-drawa wkoll tibqa' sejra. Fil-fatt anke tinnota ġieli tqgħod magħhom, pereżempju fil-familja, tfal li jkunu żewġu u jmuru jaraw ġenitur tagħhom anzjani qabel joħorġu jgħidulu ma jew pa berikni. Kemm hija importanti? Berikni. U l-kelma xi tfisser berikni? Ġej mill-kelma benedizzjoni, jiġifieri benedizzjoni benedicere, tgħid it-tajjeb, tgħid it-tajjeb. Jiġifieri li jkollok l-Ispirtu ta' Alla li jitkellem u inti tgħid dejjem tħabbar it-tajjeb. Fil-fatt naraw ukoll anke meta l-mulej kellem il-Musè u qallu mur kellem il-Aaron u l-ulidu u jgħidilhom ibirkek il-mulej u jħasek jixħset il-mulej id-dieta u fuqek u jurrik il-ħniena. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik isliem. U fil-fatt hekk di l-barka turi
li Alla bil-barka tiegħu mhux biss juri preżenza tiegħu, imma l-imħabba tiegħu li tinżel fil-bniedem u timliħ dik lena il-ferħ fil-fatt li kiedilna jagħtik islim u lena il-barka ta' Alla. Kemm hija importanti. Fil-fatt aħna wkoll anke meta ngħidu din il-talba sabiħa ta' stima u ngħidu imbir kienet fost in-nisa, isna kollha aħna f'isem il-Knisja qegħdin imbirku xulxin. U imbirku xulxin ifisser li aħna wkoll li konna il-grazzja li bħal Elisabetta u Marija nitkellmu fuq it-tajjeb, nitkellmu fuq l-aspett ta' grazzja ta' qdusija. Kemm hija importanti di. U allura aħna wkoll bħal meta anke fil-Knisja ngħidu għatu l-paċi xulxin, mhux sempliċement kemm sellimna l-xulxin, imma qed nawguraw il-paċi lil xulxin. Bekk ukoll fis-sliema u l-qaddisa, aħna kull meta nawguraw lil xulxin il-paċi, il-ferħ, il-barka, dak ifisser li qed nixtieq u nawgura il-preżenza t'Alla li tbierek lil dik il-persuna u dik il-komunità li kolli madwari. Illum li għandna da' saċerdoti wkoll qegħdin nifakru l-25 sena mis-saċerdozzi tagħhom huwa momentu importanti fil-ħajja tagħhom tas-saċerdozju. Għaliex 25 sena ifisser li huwa grazzja ta' Alla li intlaqet u tħadmet u għadha taħdem. U għallu hemm xemm kbir bejn Marija u s-saċerdozju. Għaliex? Għaliex Marija meta tħabrilha l-anġlu qaltlu hawn jien il-qaddiet tal-mulej. U dan il-kliem jirrepetih is-saċerdot meta jidher quddiem l-isqof u jsejjaħlu biex jagħtih l-ordinazzjoni u jgħidlu hawn jien. Però hawn jien mhux sempliċement il-preżenza tiegħi, imma hawn jien ifisser bħalma kien dik tal-Madonna li qed nintelaq totalment f'idejn Alla. Hija telqa totali f'idejn Alla. Anke Marija quddiem dak il-mument hekk diffiċli biex taċċetta dik l-istadina li għandha l-anġlu kien isa f'dallma tal-fidi. Kif ikun dan la ma narafx raġel? Kif ikun dan? Imma mill-bandu l-oħra mbagħad tintaw hawn jien il-qaddiet tal-Marija, ħajsir minni skont kentek. U dik fil-fatt dik il-kelma hawn jien tas-saċerdozzi wkoll hija telqa ta' mixja ta' ħajja kollha kemm hi. Diżinteressata, sempliċement mogħtija għas-servizz tal-poplu ta' Alla. Dak huwa s-saċerdot. U għalhekk Marija wkoll anke turina li mal-kelma hawn jien ħallit kollox biex timxi fil-pjan ta' Alla. L-ebda interess ieħor. U s-saċerdot ukoll jipprova jħalli minn kollox, anke b'mod partikolari l-affarijiet mundani li jkunu ta' tentazzjoni ħafna drabi u jkunu ta' distrazzjoni jiddistraw il-bniedem is-saċerdot anke mill-ħidma tiegħu. U għalhekk huwa importanti li aħna wkoll ikunna sens ta' dissak mill-ħwiex tad-dinja biex ma jtallibna xejn mill-qdusija li Alla qed jitlob minna bħalma għamilha Marija. U dik il-kelma ta' disponibilità hawn jien ma tkunx darba. Ma s-saċerdot flimkien ma' Marija jibqa' jgħidha kuljum. U l-Madonna qalita fit-tħabbira tal-Anġlu u baqgħet tgħidha sa taħt is-salib ta' Ġesu. Ma ħarbitx għad-disċipli, ma baqgħet hemm u Ġesu sa tgħidlu hawn jien qiegħed hawnhekk sal-aħħar mument tal-ħajja tiegħek. U għalhekk is-saċerdot ukoll jidħol din l-iskola ta' Marija biex fid-disċerniment, fit-talb, fil-kontemplazzjoni kontinwament jara Alla xirrid minnu. Għalhekk aħna wkoll anke qudiem di preżenza Ewkaristika li ikollna fostna nitolbu mlej Ġesu li huwa s-saċerdot il-kbir biex iqaddis is-saċerdoti tagħna biex mod partikolari dawn li llum qegħdin nifakru 25 sena mill-saċerdozzi tagħhom jimlihom ġdid dak l-ispirtu li bih daħlu għall-ordinazzjoni tagħhom biex jerġa' jġeddet fihom dik is-sens ta' qotja ta' hawn jien li qalu l-ewwel darba hemmhekk quddiem l-isqof. U għalhekk jekk verament anke dak il-ħin kemm mument ukoll anke ta' biżgħu ta' ferħ, imma kemm mument ukoll li ngħid hawn jien anke bħalma għamel Ġesu fuq il-Kalvarju. Fejn ukoll anke baqa' jgħid il-kalċi tal-imrar nieħdu mhux kif irid jien imma kif trid int, għax trid int, għall-imħabba tiegħek qalu lill-missier.
Bekk ukoll is-saċerdozju jgħid kuljum li qed jingħata b'sagrifiċċju lill-Alla kuljum għas-salvazzjoni tal-komunità. Għalhekk jien inkomplu di qudiesa b'mod partikolari nitolbu għal dawn is-saċerdoti u għas-saċerdoti kollha kemm biex ikollna aktar vokazzjonijiet li ma jibżgħux jgħidu hawn jien lill-Alla għal ħajja saċerdotali u kemm ukoll anke biex dawk is-saċerdoti li diġà għandna kemm fid-diċeżi tagħna u fid-dinja kollha ikunu verament saċerdoti li jkunu dawla għall poplu, li jkunu verament xebma Marija biex jagħtu lil Kristu lid-dinja li tant għandha bżonnu biex issalva biex ikollha l-vera paċi tal-qalb. Mdawlin dil kelma talla, mdawlin ukoll anke mill-ispirtu ta' Qdusija li mela il-Ġwan il-Battista u koll nabħin mill-sens ta' disponibilità kbira li jurid il-Madonna u di mitħabbira tal-Anġlu, jgħan ukoll anke fiduċja sħiħa nresqu talbit tagħna l-Alla missierna. Fiduċjużi li huwa dejjem lest biex jagħtina l-għannuna tiegħu ħalli dejjem aktar iqaddisna. Nitolbu għall-Knisja kollha, għall-Papa Franġisku, għall-isqfijiet u b'mod speċjali hawnhekk niftakru fl-isqof tagħna Marju u wkoll l-isqof Maħtur Anton. U kif nħobb dejjem nitlob jien għall-Knisja fejn hija persegwitata li ma tistax tiltaqa' bħalma qegħdin niltaqgħu aħna, imma jgħixu l-fidi tagħhom hija huwa ta' eżempju għalina. Nitolbu. Nitolbu għas-saċerdoti kollha, b'mod speċjali dawk li għaddejjin minn xi problema fil-ħajja u anki għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi nitolbu. Nitolbu għal ġenituri tagħna ħajjin u mejtin li kienu huma l-ewwel illi rawmu fina il-vokazzjoni u li jgħinuna biex nikbru hekk ħalli narfu ngħidu l-iva tagħna. Nitolbu wkoll għal dawk kollha li jakkumpanjawna biex wasalna dan is-saċerdozju uħud diġà marru jiltaqgħu mal-mulej. Nitolbu nirrikmandaw dawk it-tant nies li matul dawn il-25 sena aħna ltqajna magħhom min jaf kemm ġejt għamilna, Alla waħdu biss jaf il-ġejt li għamilna f'dawn il-25 sena. Għalhekk nitolbu lil Alla biex tassew ikompli permezz tal-eżempju tagħna bħala saċerdoti 25 sena ikompli jsejjaħ iktar saċerdoti minn din il-gżira ħalli jgħidu l-iva tagħhom u jimxu u jaħdmu fil-għalqa tal-mulej. Nitolbu. Nitolbu kollha l-pellegrini kollha li jiġu f'dan is-santwarju, b'mod speċjali għal dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. Il-qamu lejn dawn it-talbiet tagħna, ilqgħu wkoll l-ħsibiet qadis li tnisser fil-qalb tagħna, kif inti lqajt ukoll anke l-iva ta' Marija biex hekk temmejt il-pjan ta' salvazzjoni għal bnedmin li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollux. Permezz ta' dawn l-offerti mulej li qegħdin impoġġu fuq l-artal tiegħek għadina niċċelebraw kif jixraq it-twelid ta' dak li ħabbar il-miġġa tas-Salvatur tad-dinja u wrieħ meta wasal bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Nżuħħaj l-mulej alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollux. Tajjeb u taġġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Aħna nfaħruk għall-ġubijiet li għamilt f'San Ġwan Battista prekursur ta' ibnek li inti jollejtu fl-aqwa ġieħ fost dawk kollha li twildu minn nisa. Sa minn qabel tweridu u qabel bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem u t-twelid tiegħu kien ta' ferħ kbir għal ħafna. U waħdu fost il-profeti kollha wara l-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Għammed l-ilma lil min tagħna l-Magħmudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li jqaddes u bit-tixrid ta' demmu tal-aqwa xhieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħru fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 li Alla tal-eżext, smawitu l-art mija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora ta' smawit. Birek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawit. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kuddusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati għal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maghfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed li jilna nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Marju, mal-Isqof il-Maħtur Anton, mal-Isqfijiet magħna s-saċerdoti, id-djakni reliġjużi u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibn. Bi Kristu, ma' Kristu, bi Kristu, jingħata lilek Alla mistier li tista' kollux, flimkien mal-Ispirtu Sant, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmel il-bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Sirna li inti bismawiet, titqaddis ismek, tiġi sadnat, fi kull titim kif is-sema jgħidha fl-ard. Qobna dak il-jum għatina llum, aħfirna d-dubietna għal ma naħflu minnuha tarif. Daħniex fikri id-għal-isna mid-dinja.
Għalista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u biex natija kull paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna mriġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxtijak jassaltna għawa u glorja għaddejja. Mulej Ġesu Kristu li jiet l-apposti tijek nħallilkom islim natikom islim tijek li tħarix tindubitna. Iżda ħares tenfidi dak nisa tijek, għatija slimu naqda li inti tpija. Inti tiex fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi il-xurxin. Haruftalla, tneħħi d-nubiet tad-dinja n-nalina. Haruftalla, tneħħi d-nubiet tad-dinja n-nalina. Haruftalla, tneħħi d-nubiet tad-dinja tina paċi. Danu haruftalla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħajnin dawk li ma mistidna għallika dal-ħaruf, mulej ma jistħolix titħol. Zdejt kelma waħda, ruħi tkun imfejqa. Ġisem id-dem ta' Kristu li ħarsuni għal-ħajja li dejjem.
Nirringrazzjaw flimkien Mulej Ġesu għad il-laqgħa tagħna miegħu. Nirringrazzjaw ukoll anke għar-rigali tagħna fuq Ommu Marija meta fuq is-salib tajilna bħala Om tagħna. U nirringrazzjaw ukoll anke llum għad-don tas-saċerdozju li jagħti fid-djoċesi tagħna u fid-dinja kollha. Għax permezz tas-saċerdot għandna dejjem il-kontinwazzjoni tal-preżenza ta' Kristu li wassalna għas-salvazzjoni mill-Qdusija. Pa ringrazzjament jidlu flimkien. Ruħ ta' Kristu għaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu assini, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanini smani, fil-pjagi tiegħek aħbini, ħalini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarist, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani biex ma naġdu bil-qaddis intijek, nfaħrek għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu. Mulej, inti saħħatna dallik il-qaddis li tajtna mill-mejda tal-ħaruf tas-sema. Għamil il-knisa tijek tifraħ bit-twerid ta' San Ġwanni Battista u tilqa lil dak li kien imħabbar minnu bħal awtur ta' tnissir ġdid tagħha. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jiexu saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kum. Eberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.